Meta nitkellmu fuq il-fenomeni lingwistiċi li niltaqgħu magħhom f'pajjiżna, ma nistgħux ma nsemmux il-brejku li fost l-oħrajn ġie ddokumentat mill-istudjuż Ingliż George Percy Badger. F'din ir-rokna nistaqsu dwar il-brejku biex nikxfu ftit mill-misteri tiegħu. Il-kelma brejku eżattament minn fejn ġejja ma nafux, probabbilment imma tista' tkun corruption tal-kelma ebrajk. Il-kelma brejku tfisser tip ta' lingwaġġ li kien jeżisti żgur, nafu żgur, fl-inħawi tal-Arb Għawdex fl-ewwel snin tas-seklu 19, jiġifieri kważi 200 sena ilu. Il-kelma ma nafux eżatt minn fejn ġejja, però jista' jkun kienet espressjoni inti se tkellimni bil-brejku bħal meta llum ngħidu inti qed titkellem biċ-Ċiniż, jiġifieri xi ħadd li qed jgħidlek affarijiet li mhux qed tifhem. Vassalli li naturalment kiteb fost affarijiet oħrajn id-dizzjonarju fil-1796 il-ktib il-kliem Malti tiegħu u sema li hemm dialett jeżisti l-Arb Għawdex biss u bħala lingwist kien interessat fid-dialetti u mar ħalli jindaga. Però dan nasab li kienet isa lingwa din li jitkellmu erba' minn nies bejniethom iktar x'ad-divertiment tagħhom biex jgħaddu żmien. U naturalment ma kienx ħaġa serja u ma interesstatux. Ftit 20 ta' snin wara fil-1838 xi ħadd li kiteb ktieb fuq Malta u Għawdex, George Percy Badger, tkellem fuq dan il-brajk jew brejku, brajk jew brejku. Dan li kien essenzjalment kien almenu skont Badger. In-nies tal-Arb kienu jitkellmu b'mod, meta mhux il-ħin kollu ġifieri, meta jfettilhom, jitkellmu b'mod illi jibdlu l-kliem, ħantik żewġ eżempji. Dan f'Badger insibuhom. Flok fejn tokot inti, kienu jgħidu nejf ottok linki. Flok inti għandek mara, bil-brajk tiġi rama dennek linki. X'qed jiġri hawnhekk? Qed jibdlu s-sillabi, simple as that. Jiġifieri flok mara tiġi rama, pereżempju, flok għandek tiġi dennek, flok fejn tiġi nejf, jaqilbu s-sillabi meta jitkellmu. Allura dak li jkun ma jifhimhomx. Meta jkun qed jitkellmu bil-brejku, għalhekk bil-brejku, inti ma tifhimhomx. Qed jitkellmu bejniethom u ħadd ieħor ma jaf. Isu code speċi. Issa għalfejn kienu jagħmluha din. Naħseb dal-brejku effettivament huwa kurjożità lingwistika, ġifieri ta' interess għall-lingwisti u għall-antropologi forsi, imma naħseb primarjament kien isir għad-divertiment tan-nies jiena ma naħsibx li kien hemm xi skopijiet serji warajh. Però mbagħad hemm ukoll lingwi segreti. Il-kelma lingwi naqra heavy hawnhekk, ishom codes, ħafna drabi li jibdlu kliem fil-lingwa hawnhekk. Segreti, illi nies jużawhom biex il-barranin ma jifhmuhomx imma għal xi raġunijiet iktar sostenuti bil-brejku. Pereżempju jista' jkollok gruppi ta' kriminali inti jeżistu daw ħafna. Gruppi ta' kriminali illi jitkellmu bejniethom u jibdlu l-kliem b'tali mod li minnu barrani għal dak il-grupp ma jifhimhomx. Jista' jkun ikollok gruppi reliġjużi pereżempju illi jivvintaw lingwaġġ billi jibdlu l-kliem pereżempju jżidu s-sillabi biex meta jkunu bejniethom huma jiftehmu imma għal barranin ma jifhmuhomx. Din sibuha wkoll fil-letteratura. Pereżempju Clockwork Orange, qed jiġini f'moħħi Clockwork Orange ta' Anthony Burgess li għamel żmien jgħix Malta li mbagħad sar film ukoll kif taf. Dak avvinta lingwaġġ għal dan il-ktieb, nazzat. U il-protagonisti tal-ktieb fil-fatt anke l-narrator stess Alex jużaw din il-lingwa u din il-lingwa avvinta Anthony Burgess għal-ktieb. F'dak is-sens di tiġi isu antilingwa. Il-kelma antilingwa stramba il-lingwa qiegħda biex tikkomunika. Allura inti għalfejn għandek toħloq lingwa biex ma tikkomunikax biex jifhmu erba' minn nies biss. Dina l-interess ta' ħaġa bħal brejku u tan-nazzat li inti toħloq lingwa illi il-kapaċità komunikattiva tagħha hija
preskrittivament limitata għal ftit nies biss, għal raġunijiet ta' divertiment jew iktar serji. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.